U jgħidin warajja, live go! Grazie Ġesu. Dan id-dajri jgħetnu għalli għawin. Insomma, tant fija bibja di. Tajba di, tajba. Kulħadd jgħid warajja din hija l-kelma talla, hija kelma qaddisa, hija kelma ħajja. Jiena les nirċivi l-kelma tal-mulej. U għadd iktar, ma nerġa' nkun l-istess iktar. Spiritu Santu, awtur ta' din il-kelma qaddisa, kellimni, ispirani u trasformani, u naf li millum il-qoddim mulej ħad kompli tkabbarni u nsir nixbaħ iktar il-sidi Ġesu Kristu. Norbot kull spiritu li jipprova jtellifni milli nirċivi il-kelma qaddisa tija tal-mulej. Niddikjara li moħħi huwa alert. Qalbi hija lesta biex tirċivi. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Nixtieq nilqgħu wkoll il dawk kollha li qed isegwuna bħalissa live fuq YouTube u għajna tuhom ċabċipa kollha kemm huma. Nilqgħukom hawnhekk ġewwa River of Love. Halleluja. Gloria lil mulej. Thank you Jesus. Għal dawk li intom ġodda, għal dawk li għadkom fil-bidu fil-mixja tagħkom, għal dawk li intom għadkom mintomx midħla sew fil-kelma talla. Please isimgħuni sewwa li ħanitkellem illum. Illum ħankompli fis-sensiela ta' talim li kon bdejt ftit xhur ilu fuq Marija Sidna Ġesu Kristu. Però bħalma għamilt il-lezzjonijiet kollha ħanerġa' nagħmel f'din il-lezzjoni. Għal dawk kollha kemm intkom wis probabbli ġejjin minn background kattolku, għaw xi ħadd li mhux ġej minn background kattolku għal idejk, m'intix ġej minn background kattolku. Okay, you. So tnej minn nies, tlieta, m'intkomx background kattolku. Non avete un passato cattolico, no? Siete unici qui. You're unique. Mela l-biċċa kbira ġej minn background kattolku. Illum aħna nissejħu skont il-kelma talla Kristjani. Għal dawk li ma tafux iskrittura, il-kelma kattolku ma teżisti imkien fil-Bibja. Mhix l-ar ħaġa, mhix ħaġa teżisti u ma teżistix. Mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn, la hija ħażina u laqas hija talba, però preferi ngħid li jiena Kristjan ta' Kristu, wara kollox il-kelma Kristjan tiġa fiha hemm rivelazzjoni għax tfisser jien ta' Kristu. Il-kelma kattolku għalkemm mhix dupli tgħidha imma kull ma tfisser universali. Ma fiha xejn. Imma apporti minn hekk. Da sajt kont ortodoss, għaw min huwa ġej minn background protestant, għaw minnu ġej minn background ateu, jew agnostiku. Infatti il-biċċa kbira hija di meta ssir ta' Kristu, meta ssir tiskopri l-Kristu, issir Kristjan. Ħadd fil-Bibja meta ntaqa' ma' Kristu sar kattolku. Ħadd fil-Bibja meta ntaqa' ma' Kristu sar protestant. Ħadd fil-Bibja meta sar intaqa' ma' Kristu sar ortodoss. Kollha saru ta' Kristu. Amen. Dawk l-affarijiet huma mill-bniedem. U hemm affarijiet li l-bniedem għamel li huma ta' dannu għat-talim tal-kelma, u hemm affarijiet tal-bniedem li għamilhom il-bniedem li ma jġibux ġieħ u laqqas huma ta' għajnuna, però mhux neċessarjament huma xi sacrileġġ per se. Illum ħanetkellem fuq issues li jiena u inti niddiljaw magħhom, forsi ġud minnkom għadkom tiddiljaw magħhom, tintaqgħu żgur ma' nies li għadhom qed jiddiljaw magħhom. Però iridu nużaw il-kelma talla. Number 1 ħanamilha ċara u tonda il-kelma talla ma titbiddel għal ħadd. Għid il-dak taħdejk jew il-dik taħdejk jgħidlu l-kelma talla mhix ħatitbiddel għalik. Amen. U laqqas għal-pastor, u laqqas għal-isqof, u laqqas għal-papa, il-kelma talla ma titbiddel għal ħadd. That's it. Issa sta għal-bniedem jekk irid, jekk huwa li biżejjed li jmil quddiem il-mulej u jgħidlu mulej bħal Marija ħajsir minni skont kelmtek. Jiġifieri għamel minni tin il-kelma tiegħek u jiena nabdi l-kelma tiegħek. Full stop. Sewwa, però ħanibda mill-very basic. Number 1 bħala jiena Gordon Ġomanxe, pastor ta' River of Love, fundatur bil-grazzja talla ta' Nations for Christ, Ministeru l-lum il-ġurnata, Malta, Għawdex, l-Amerika, l-Italja, Kenya, Uganda u
ħafna branches oħra bil-grazzi tal-Alla dejjem nikbru, ħankomplu nikbru. Però jiena ngħidilkom li jiena Gordon Ġemanxja nemmen f'Marija. Amen? Jiena nemmen f'Marija Sidi Ġesu Kristu. Jiena inħobb lil Marija Sidi Ġesu Kristu. Jiena nonora lil Marija u nirrispetta u nżomm il-Marija f'istima. U nħares leha f'istima. Li jiena ma nagħmilx lil Marija li ma nadorajiex. Amen? Għamilna diġà 4 lezzjonijiet fuqha, jekk misser żball jew 4, issa jew dil 5 waħda jew dil 4 waħda nsej. Imma Marija għandha posta fil-Bibja, però l-isfortuna hija matul iż-żminijiet speċjalment fil-kamp Kattolku, Marija bħalma diġà tallimtu ħafna minnkom, tant ġiet mogħtija importanza li ħafna drabi qed jagħmluha tikkompeti ma' Kristu, ġabuha fuq livell ta' Alla. Femkom l-aħħar lezzjoni jekk jiena Kattolku u meta kont Kattolku nemmen li meta nitlob il-Marija qed tismani u miljun ieħor Kattolku meta jitolbu jemnu li qed tismagħhom mela li wieħed minna tisma'. U jekk qed jitolbu kollha flimkien, li wieħed ħadd irrispondi. U jekk kollha għandna bżonn xi ħaġa li minn naħatejn. Mela għala għamilt il-Marija issa f'kull immaġenti madwar id-dinja kollha li taf il-kulħadd, kapaċitejn lil kulħadd, tisma' lil kulħadd u mela omniscienti taf kollox, omnipotenti bil-qawwa kollha u omnipreżenti kullimkien fl-istess ħin dak huwa biss attribut li għandu biss Alla. U spiċċajna minflok issa inqimu lill-Alla u nadoraw l-Alla qed inqimu Alla ieħor fals li sfortunatament mhijiex Marija imma ħafna jsejħula l-Madonna. Sewwa? U di ħafna Kattolċi li jaqraw il-Bibja jafu li hija di l-verità. Jafu li din hija l-verità. Imma peress li aħna qegħdin f'pajjiż li ħafna midrabi inti tintaqa' ma' nies li m'għandhomx interess għall-verità u maqqas għandhom imħabba għal Alla jew biża' Alla fuq ħajjithom għax jispiċċaw jakkużaw lilek jew lili jew nies bħalna li jgħidulek għax intom kontra l-Madonna. Ħan saraħlek rasek jiena m'għandi l-ebda interess inkun kontra l-Madonna. Għalfejn. Farwol. Apparti li mhix Madonna b'kull rispett lejn il-Kattolċi kollha jisimha Marija u ma qatt ma ġiet Malta u ta' walaqam di. Għax Madonna walaqam. Marija Sidi Ġesu Kristu. Mela mhijiex il-Madonna u li waħda il-messaġġi infatti jisimhom Marija jew il-Madonna. Jiena nemmen f'Marija. Madonna hija xi ħaġa li għamlet Ruma. Amen? Isserħilu li ħafna Maltin tant huma neqsin minn għarfien tal-Iskrittura meta tgħidu Madonna f'moħħhom ovvjament għalihom qed jirreferu għal Marija. Waħda mill-affarijiet li tnikkitni u din qed f'kull lezzjoni u ħan nirrepetiha għal dawk kollha intom ġodda jew dawk li ma smajtux il-lezzjoni ta' qabel hija meta nisma' Kattolċi jidaw bil-Madonna. U jgħidu li mela mhux il-Madonna, mhux Marija, imma huma l-Marija jirreferu. Vera mhux Madonna jisimha, imma għalija jirreferu. Allura huwa disgrazzja u hija sfortuna u għalhekk intom qed tiġu hawnhekk u bħalma nagħlmu fuq kull suġġett bibliku dan huwa suġġett ieħor. Li għandna l-Kristjani nkunu armati sew barfin bibliku. U jiena u inti qatt ma nkunu arroganti, qatt ma nkunu pastażi meta nitkellmu fuq Marija, imma dejjem inżommu lil Marija fi kliemna fi stima. U speċjalment qed titkellem ma' Kattolku li għadu ma jaf xejn laqqas qatt mela ta' vint u tmur tkellmu b'disprezz fuq Marija li inti ħadd bedu seba' bil il-bot u mhux Marija jitlef fis-salvazzjoni għax Kristu biss jisalvaw. Qed tifhem? Imma Marija ovvjament għandha rwol tagħha fil-Bibja tkellimna fuqha u għandna nħobbu il-Marija ovvja Ġesu Kristu. Xi kultant jgħidu li inti tħobba l-Marija, mhux ovvja nħobb il-Marija. Ġesu Kristu jgħid li nħobb illa dewwa ħseb il-om sejdi. Hello. Imma qiegħdu jkunu mistoqsijiet verament fjakki biex tara x'kundizzjoni fjakka spiritwali għandha r-reliġjon u ħallit ir-reliġjon ta' Ruma f'dan il-pajjiż u pajjiżi oħra fejn marret. Qed tifhmu? U tkellimna fid-dettall fuqha. Ħanibda b'suġġett tal-kemm issejtu ma ħanidħol daqsxejn iktar fid-dettall fuqu.
Morru fl-ewwel Timotju kapitlu 2. L-ewwel Timotju kapitlu 2. Jekk please m'għandekx Bibja, għamel lilek innifsek pjaċir u wara daw l-iskritturi ma' xi ħadd li għandu Bibja. Għandkom bżonn tarawhom. Meta tiġi l-fellowship, please ġib il-Bibja miegħek. Jekk m'għandekx Bibja, tista' dan il-minuta tniżżilha downloading, niżżel il-Bibja għandek il-Bibji kollha fuq infatti, il-verżjonijiet kollha jisimha YouVersion Bible. L-app tniżilha f'50 sekondi u għandek il-verżjonijiet kollha fuqha. U ma tħalla xejn. U hija verament bomba, verament tajba immens. Immisimha xi tgħid. L-ewwel Timotju 2:5 u please eżaż aħwa Kristjani li tħobbu l-verità, please immemorizzawhom dawn l-iskritturi, importanti timmemorizzawhom. Vers 5. L-ewwel Timotju, kapitlu 2, vers 5. Għax wieħed u Alla. Kulħadd jgħidha wieħed u Alla. Wieħed xi jfisser? Wieħed. Alla wieħed hemm. Wieħed. Jekk issaqsija kattolku dak jgħidlek iva nemmen, iva nemmen dik turu. U wieħed u l-medjatur bejn Alla. U wieħed medjatur. Wieħed medjatur. Mela wieħed Alla u wieħed medjatur. X'inhu medjatur? Ġej mill-kelma medja, jew middle. Jiġifieri, hemm Alla wieħed u medjatur bejn Alla u l-bniedem wieħed. La San Giuseppe, la Santa Rita, la Santa Teresa, la San Giuda Taddew, la l-Bambin Ġesu, la Sagra Cuor, la San Paul, la San Giuda, l-ebda wieħed minnhom muwa medjatur. La Marija ta' ċomba, la Marija tal-ġebla, la Marija ta' ċoqqa, la Marija, la Madonna tad-Dutrina, la Marija tal-Unzjata. L-ebda wieħed minnhom jew minn dawn il-Madonni kreati minn Ruma huma l-medjatur bejn Alla u l-bniedem. L-unika medjatur, kulħadd jemmen li Alla wieħed hi. Mela l-istess mod Alla tgħidlek, wieħed biss medjatur. Mhux nej, wieħed. Mhux daqshekk diffiċli biex tifhimha di. Naf li għal xogħol minnkom dan huwa ħalib. Grazzi Ġesu. Issa jew is-sibt u ntikom steak. Sewwa jiena l-ħalib nixorbu kuljum. Imma ma ngħix biss bil-ħalib. Ikolli aptit ħuta, biċċa tiġġieġa jew biċċa steak xi kultant. Ma laħas nikol steak kien kollu. Sewwa? Anyway, mela please, anka fuq di biss iwaqqa l-ereżijiet ħrejjef giddiba li jinaw bellawlna. But that time is over. Amen? U jekk hawn xi ħadd qed iħossuna nervuż, nifmek. Imma ħanerġa' nfakkarkom xejn fil-bidu. Din hija l-Bibja. Hija l-kelma t'Alla u ma titbiddel għal ħadd. Amen? Mela, u medjatur wieħed bejn Alla u l-bniedem. Qatt għaddilkom il-penamenti ta' raskom għaliex medjatur wieħed? Billi kun hemm tnej. Għaliex wieħed? What's the big deal? Billi konna naqra oħra. Għaliex wieħed? Le, hemm teoloġija sħiħa fuq għaliex wieħed. Ngħidilkom għaliex wieħed. Fil-ktieb ta' Ġwanni 5 u ħafna postijiet oħra, Ġesu stess jgħid li huwa sew li ben Alla u sew bin il-bniedem. Bin Alla biex iwassal l-Alla għand il-bniedem
u bin il-bniedem biex iwassal il-bniedem għand Alla. Kristu biss seta iwassal il-bniedem għand Alla għax hu kien Alla u kien bniedem. Marija kienet qaddisa imma kienet bniedem biss. Kristu seta jidħol fil-preżenza tal-Alla u Kristu seta kien jibqa' fil-preżenza tal-bniedem. Marija mingħajr Kristu ma tistax tidħol fil-preżenza tal-Alla. L-ebda qaddis, infatti ma jkunx qaddis iktar jekk ma jkollux Kristu. L-ebda bniedem ma jista' jidħol fil-preżenza tal-Alla mingħajr Kristu. Għax Kristu huwa 100% Alla b'natura divina qaddisa tal-Alla u 100% b'natura umana. Għalhekk huwa l-unika medjatur għax fih tara l-Alla u fih tara bniedem. Marija tajba kemm kienet tajba baqgħet bniedem. U meta jew mietet u rxuxxata mart il-ġenna. Jew nkella anke iktar bil-ġisem bħal xi wħud ma jemmnu, xorta il-ġenna baqgħet bniedem. La saret anġlu u la saret Alla baqgħet bniedem. Meta inti tmut fi Kristu u tmut min tisħat il-mamma kienet tgħid meta fil-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 3 Alla tkellem hawnhekk fejn tidħol bil-forsi Trinità. Għax hekk Alla tkellem ma min tkellem. Qabel ma kamel l-anġli, qabel ma u tkellem Alla, ma min tkellem jew innifsu waħdu. Bil-forsi kien hemm konversazzjoni. Jekk Alla kien iħobb. Jekk ma kellux ma kemm xi Trinità lil minħabb. Kif kien jaf li kien iħabba da? Lil minħabb. Powerful stuff. Anyway, mela meta Alla ikkrea l-bniedem u qal ejjew namlu, ma qalx ejja nagħmel, ejjew namlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna. U mbagħad meta l-bniedem dineb, Adam dineb, u waqa' fid-dnub u ġie mneżża mill-glorja, Alla qal, araw issa il-bniedem sar bħal wieħed minna, ma qalx sar bħalna issa. Issa qal f'dak iċ-ċirkolu li Alla kienet jitkellem fej qal wieħed minna, xi ħadd mit-Trinità Alla fil-premeditazzjoni eterna tiegħu kien ra lill-bniedem ħajde. Alla ma ħaxxata, il-nistra x'għamlin Adam. Jesus ħanamlu. Alla ra kollox mill-bidu tiġà. Tiġà kellu l-pjan tal-fidwa. U tiġà li l-bniedem preparalu li jiġbaħ lil Kristu mill-pedamenti u mill-fundazzjoni tal-kreazzjoni, Kristu kien tiġà l-feddej. Hekk l-Iskrittura tgħid. Allura issa għal min irid jifhem għalhekk bil-fors medjatur wieħed. Ma kellix għalfejn jidħol dak l-irqaqat kollha. Just read it, believe it, accept it. Amen. Hebrews 10, Lut 10. Mela jekk medjatur wieħed, Marija mhux hu. Marija mhix hi. Mhix medjatura Marija, medjatur huwa biss Ġesu. Jekk titalmu dik biss u titkellmu ma' xi ħadd, kattolku aqralu dik. Jekk jgħidlek argumenta jgħidlu ħanerġa' naraħħilek. Jekk argumenta jgħidlu ħanerġa' naraħħilek. Jekk jkompli argumenta jgħidlu ħanerġa' naraħħilek. U jibqa' aqraħilu biss. Aqralu dik biss. Tgħidlu xektar, aqralu dak biss. Imma Alla wieħed. U hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Imma l-festa tagħna. Imma Alla wieħed. Hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Kristu Ġesu. Imma ħina nemmen li tidher u tagħmel ħafna mirakli.
Imma Alla wieħed. Hemm medjatur wieħed. Dan huwa Kristu Ġesu. Imma jiena meta tlabta qalat li ħafna grazzi. Hemm Alla wieħed, hemm medjatur wieħed, Kristu Ġesu bejn Alla u l-bnedmin. Imma ħina krifima, hemm Alla wieħed, hemm medjatur wieħed Ġesu Kristu bejn Alla u l-bnedmin. Ibqejt lek. You are not called to argue, you are called to preach. Ġesu ma qalx, go into all the world and argue the gospel with everyone you find. No. He says, go into all the world and preach. If they did not understand, preach again. I don't understand. Preach again. Hello? Amen. Mbagħad ħalli l-kelma talla tinfidlu l-qalbu. That's it. Hallelujah. Lut kapitlu 10, vers 25. Thank you, Jesus. 12. Lesen ftit, jinetilkom Hebrews 10 u 25 jitkellem, skużawni, fuq, maħaw Hebrews 7 damorru, fuq li aħna ma nqatawx mix-xirka, u għetnu pjaċir ġut minnkom li jintom edin hawnhekk, taqtawx mix-xirka, zazaxwax, meta taqta mix-xirka, tispiċċa tibda tinxef spiritualment. Imma, Lut kapitlu 7, vers 25. Għalhekk huwa Ġesu Kristu huwa wkoll huma jista' jsalva għal kollox lil dawk li bih jersqu lejn Alla. Mela kif jersqu lejn Alla? Bi Kristu. Għax li hi San Ġwan se wassalni, għax li Pawlu wassalni. No. Issa l-ħajja tal-qaddisin jistgħu jkunu eżempju, jista' jippuntak ma jistax iwaslek għand Alla. Biex waslek għand Alla jitkollok Kristu bil-furs. Lil dawk li bih jersqu la darba hu jibqa' l dejjem ħaj biex jidħol għalihom. Il-qaddisin mhumiex għal dejjem ħajja. Issa tgħidu li hawn min jargumenta li ma fil-ġenna mhux ħajja iva, u qegħdin fil-ġenna. Mela il-qaddis jista' jiġi fuq l-art? Le. Ġesu jista' jiġi fuq l-art? Iva. Mela Kristu huwa ħaj, sew fil-ġenna u ħaj fuq l-art. Il-qaddis jekk vera qiegħed il-ġenna, qiegħed ħaj fil-ġenna biss. Ħadd ma jista' joqgħod joħroġ il-ġenna u joqgħod jiġi għalik joqgħod jagħmellek il-messaġġi. Kristu huwa omnipreżenti. Waqt li qed fil-ġenna jista' jkun ħdejk, anzi l-ispirtu tiegħu jista' jkun fik. Amen? Halleluja. L-ewwel Ġwanni 2. Għal xi wħud minnkom dan huwa ħalib. Però ħanejdilkom kemm hawn bżonn f'Malta dal-pajjiż jisimgħu dan l-ħalib. Dan huwa ħalib li jista' jsakrek. L-ewwel Ġwanni kapitlu. U liedi, vers 1. Dan qiegħed niktbilkom biex ma tidinbux. Imma jekk xi ħadd jidneb rijiet. Ma mhux biss ħmerijiet, gideb. U jekk qed tismani u qed tarani, ħanwissik. Huwa evanġelu fals li jista' jibgħatek dritt l-infern. Għax mhuwiex part mill-Evanġelu ta' Kristu. U Pawlu jwissi jekk tippritkaw evanġelu differenti, inti ġi misħut. Ejva, hekk hemm miktub fil-Bibja. Galatin kapitlu 1, versi 9. Ora Apokalissi kapitlu 22. Fejn ismek jiġi miktub, maqtuħ miktub tal-ħajja. Għadu attenti. Mela, l-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 19 tgħidlek li aħna ġejna mifdija. Għalli għax għalli Marija, għallax ispurtanti mhux biżejjed. Għatlu m'għandix ngħid. Għatlu inti eretiku. Kien hemm assis Kattolku Ruman fuq programm Xarabank li kont fuq, li kien fuq il-panel miegħi. U kien assis li nemmen he means well ta'. Mhux ħansemmi ismu għax ma nemmenx li għandek tagħmel hekk. Ja nifza. M'hemm bżonn tiġġieled bil-verità, just
Ejd il-verità jekk ma jridx jista' jobżoq affarijiet tiegħu. Imma hija ereżija. Rumani kapitlu 8 vers 26 tgħid hekk. Halleluja. Grazzi Ġesu. Qed tieħdu pjaġi? Ekk ukoll l-Ispirtu Santu minn naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas tal-ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tnejjiet li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla l-Ispirtu Santu li l-ħarsa tiegħu tinfed il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu tal-Alla. Bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin skont ma jrid Alla. Taf xi ħmerija x'baħnanata tkun qed tgħid meta int trid persuna biex jgħinek meta inti diġà għandek l-Alla ja marfi. Hija baħnanata li tkun ġej minn Ruma bil-for biex tgħidha. Bil-for. Mbagħad tiġi Rev and you will be delivered from this junk in Jesus' name. Halleluja. Gloria lil Mulej. Amen. Grazzi Mulej. Ġesu morru fi ktib ta' Ġwanni 16. Kulħadd jimmemorizza Ġwanni 14 vers 6. Ġesu għalilhom. Kulħadd jgħidha, Ġesu għalilhom. Jien it-triq, jien il-ħajja u jien il-verità. U ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Trid issalva għażiż Kattolku. Trid tara l-Missier melar mid-dottrina tal-ħmerijiet li ġejt mallem bħalma kont mallem jien u granfa ma' Ġesu Kristu ħalli tmur għand il-Missier. Jekk Ġesu stess qed jgħidu dak li jekk qed tirrabja għalija, illum niddikjaralek f'isem Ġesu Kristu qed tirrabja lejn l-Ispirtu tal-Alla mhux lejn Gordon ġemma xejn. Jekk da idej, jekk dar kliem. Għax da mhux tiegħi dar kliem, da mhux jinktibtu. Jien it-triq għalhom Ġesu Kristu u jien il-ħajja, jien il-verità. Ġesu ma ġiex itik reliġjon. Ma Ġesu ma ġiex jorik it-triq kif salva. Ġesu ma ġiex jgħidik ruxmatak mandamenti x'għandek tagħmel biex tmur il-ġenna. Ġesu ma għamel xejn minn dak x'għamel il-bni. Ġwanni 14 l-ewwel. L-ewwel 14 ħalli minflok nagħmlu lura noqgħod immur qudiem.